Waħda mis-sidien tal-vetturi mirduma mill-ġebel fi triq Carmen Mikallef Boħaġar f'Ħażebbuġ hija ta' żewġ titfal li Manet News tiddiskrivi x-xokk tagħha hekk kif ftit minuti biss qabel kellha lil-bina ta' sentejn fil-vettura. Ftit minuti biss qabel kont għadni kemm inwassal lit-tifel tiegħi ta' sentejn l-iskola, il-ġebel wasal sa fuq il-car seat fejn kienu stqarretlhom Manet News. Il-każ saħħit li tal-li għadda meta żewġ karozzi spiċċaw ġarbu ħsarat konsiderevoli wara li waqgħet ċint tal fuqhom. Il-karozzi kienu pparkjati mal-ġenb ta' ċint li fuq in-naħa ta' ġewwa tiegħu hemm sit ta' kostruzzjoni. Għal xi raġuni jidher li gaffa laqtet dan iċ-ċint bil-konsegwenza li parti mill-ħajt ġiet imbuttata għal barra fit-triq. L-om li tkellmet magħna spjegat li l-vettura ma tistax tintuża iżjed u s'issa l-kuntrattur m'offrix li jirrimedja s-sitwazzjoni u ġiet offruta somma żgħira daqs il-valur attwali tal-karozza li madankollu mhux biżżejjed biex tixtri vettura oħra. Dan, apparti li m'għandix il-mezzi biex tixtri vettura oħra, ifisser li jisfurza ta' tara kif se tgħaddi mingħajrha, inkluż biex tieħu lill-uljieda l-iskola. Il-pulizija qed tinvestiga l-inċident u saħansitra nfetħet inkjesta maġisterjali. Dan ifisser li s-sidien tal-vetturi affettwati ma jistgħux iċaqilquhom jew imissu l-istess vetturi sakemm jingħataw permess biex jagħmlu dan. Iżda minkejja dan, u bħalli kieku ma kinux affettwati biżżejjed mill-ħsara li ġarbu, l-għada tal-inċident bdew il-ġurnata b'ċitazzjoni għaliex naqsu milli jżommu l-vettura nadifa u fi stat tajjeb ta' tiswija. Il-gwardjan lokali li ħareġ din iċ-ċitazzjoni qed jirreferi għal fatt li l-vetturi mhux biss huma mkissra imma wkoll mimlija trap u ħamrija, konsegwenza ta' ċint li niżel fuqhom. Fil-verità huwa kontra l-liġi li wieħed iħalli karozza maħmuġa jew mkissra fit-triq, iżda f'dan il-każ is-sidien ma setgħux imissu l-vetturi tagħhom. Fuq il-midja soċjali saret ukoll kritika fil-konfront tas-sidien b'dawk li kkummentaw jinutaw li maċ-ċint hemm tabelli biex wieħed ma jipparkjax. Madankollu Net News huwa infurmat illi t-tabelli twaħħlu wara kif jixed ukoll ritratt illi waslilna.